Id-Deputat Prim Ministru u Ministru tas-Saħħa Chris Fern ta' xifhem li mhux se ssir inkjesta wara diversi rapporti serji li saru fl-aħħar jiem dwar il-mod allegatament inuman li bih qed ikunu trattati xi pazjenti fl-Isptar Monte Carmeli. Minflok Fern qal li fl-opinjoni tiegħu il-livell ta' Monte Carmeli hu eċċezzjonali, fl-istess waqt li qal li sa 4 snin oħra se jkun qed jinfetaħ sptar ġdid għal kura mentali għax Monte Carmeli hu antik. M'għandi ebda dubju li s-servizz li nagħtu f'dan l-isptar huwa servizz ta' livell eċċezzjonali. In-nuqqas ta' impenn mill-Gvern ta' Roberta Bela biex jara li s-servizz ta' kura mentali ikompli jitjieb jistona mal-mod kif il-Partit Nazzjonalista qed jara li jippreżenta politika li ttejjeb is-saħħa mentali. Fil-fatt il-ħadd li għadda, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grieg ħabbar li fil-ġimgħat li ġejjin se jkun qed ivvara proposti ġodda f'dan is-settur. Nuqqas ta' viżjoni mill-Gvern ukoll dwar meta se jkun lest l-isptar il-ġdid għal kura mentali. Sptar li Fern innifsu ilu diversi snin jitkellem dwaru. Iżda kif insista li dan se jkun lest sa 4 snin oħra, s'issa lanqas poġġiet l-ewwel ġebla. Minflok Fern qal li l-proċess tal-bini u l-aktar biċċa li ssir malajr. Jieħu żmien biex jinbeda mhux biss il-bini tiegħu, il-bini ġeneralment hija l-iżjed parti li ssir malaj. Sa dan it-tant fakkarna lid-Deputat Prim Ministru li ilna diversi xhur nitolbu l-permess tal-Ministeru mmexxi minnu u uffiċjali oħrajn biex inkunu nistgħu nidħlu f'Monte Carmeli b'kamera ħalli naraw bajnejna is-sitwazzjoni reali f'dan l-isptar. Meta staqsejni għaliex mhux qed jinħareġ dan il-permess, il-Ministru evita milli jwieġeb u dan minkejja li qabel qalilna li kien lest jibqa' jwieġeb. Għamilhom li kollha. Imbagħad jekk ninsa xi waħda fakkarni. Dawk Simon jew għandi xi mistaqsija. Iżda meta ġbidna l-attenzjoni tal-uffiċjal fih dan il-Ministeru li hemm xi mistoqsijiet li Fern ma wieġibx, iqaltilna li mhux possibbli nerġgħu nistaqsu.